F'Masreli fil-Mosta, il-Prim Ministru Robert Abela għadda messaċċar li l-poplu għandu jkun gburi bid-deċiżjonijiet li ħa għax bis-saħħa tiegħu jittieħdu deċiżjonijiet li ġabu titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fuq kollox kien bis-saħħa tal-fiduċja murija mill-poplu li aktar persuni jistgħu jiċċelebraw jum l-omm. Kien bis-saħħa tagħkom li tajna drittijiet ċivili ġodda, kien bis-saħħa tagħkom li rdupjajna l-ekonomija. Lill-poplu ngħidlu bis-saħħa tagħkom immodernizzajna lil dan il-pajjiż, bis-saħħa tagħkom għenna l-pensjonanti, bis-saħħa tagħkom bnejna middle class ġdida, bis-saħħa tagħkom li llum hawn mijiet ta' persuni li jistgħu jiċċelebraw jum l-omm u nawgura lill-ommijiet kollha. Il-Prim Ministru nnota wkoll deċiżjoni li ttieħdet fil-laqgħa tal-Kabinett ta' nhar it-tlieta li għadda biex jiġi estis il-kunċett ta' equal pay for equal work. Fil-fatt fi żmien li ġej se jitlu bidliet fil-liġi ħalli dak li jeżisti fis-settur pubbliku jsir ukoll fis-settur privat, fejn xogħol li jsir fil-privat minn ħaddiema tal-kuntrattur jitħallsu b'mod ugwali bħal dawk il-ħaddiema mħaddma direttament fl-istess post tax-xogħol. Il-partit ta' kulħadd li jsib is-soluzzjonijiet għal ħaddiem u biqbil tas soluzzjonijiet insibuhom biqbil ma' min iħaddem. U hija dik l-armonija ekonomika u industrijali li ġab il-Partit Laburista kemm ilu jmexxil dal-pajjiż. Intant il-Prim Ministru aċċenna l-numru ta' miżuri li ħall-Gvern minkejja l-isfidi bla preċedent. Għandna ekonomija b'saħħitha u se jkollna ekonomija aktar b'saħħitha, ħloqna eluf ta' impjiegi u se nibqgħu noħolqu aktar impjiegi ta' kwalità. Saħħaħna l-għajnuna fl-oqsma soċjali, imma se nsaħħuha aktar għax bekk nagħtu s-saħħa lil Maltin.